Grupp ta' demostranti inġabru fi triq ta' quddiem il-kwartieri ġenerali biex itennu ġġida tagħhom kontra il-fatt li l-gvern qed jimponi il-vaċċin fuq il-pubbliku. Waqt il-protesta, id-demostranti sejħu r-restrizzjonijiet preżenti tal-COVID-19 bħala farsa assoluta u li l-gvern kien diżorganizzat fid-deċiżjonijiet li ħa billi filli impona l-vaċċin fuq il-poplu u introduċa miżuri stretti u filli qabad u żarma l-pjanijiet kollha f'mossa deskritta bħala waħda biex jintoġob mill-poplu. Mela x'inhu ma daw ir-restrizzjonijiet li fatal issa ġol pajjiż? Għaliex il-festi se jibqgħu impenjati ħammorru sa April biex propju dawn il-festi jerġgħu jieħdu lura ir-ritorn tagħhom fit-toroq. Matul il-protesta kien innutat kif fl-aħħar jiem ħafna spiċċaw ħadu l-booster biex ma jitkeċċewx minn xogħolhom u ma jiġux esklużi mis-soċjetà. Dan fil-waqt li jesprimew id-dispjaċir tagħhom li t-tfal minkejja l-kesħa li ħakmet dawn il-jiem qed ikollhom bil-forsi jattendu l-lezzjonijiet fil-klassijiet bit-twieqi miftuħin u jistkennu taħt il-gverdi.